fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum qegħdin nagħmlu l-festa ta' Santa Marija Maddalena, dik il-mara li xandret u rat lil Kristu l-xoxt l-ewwel waħda. U minn dik it-tħabbira ta' Marija Maddalena lill-Apostli li rat lil Kristu l-xoxt għadha tasal sal-lum il-vuċi tal-Knisja. U waqt l-Ewkaristija bħal kull qudiesa aħna nħabbru il-qawmen tal-mulej. U biex inkunu degni biex tiċċelebraw din il-ċelebrazzjoni nitolbu maħfra tan-noqqasijiet tagħna. Mulej, inti r-raj tajjeb tagħna, mulej ħnina. Kristu, int is-Salvatur tagħna, Kristu ħnina. Mulej, int li mallem tagħna, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Flimkien, glorja lill-Alla fil-għoli ta' smawiet, paċi f'rart il-bedwin tal-ida. Il-faħruk, imberkuk, nadurawk, naduġek, il-rodurek ħajra, glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini ġil. Mulej Alla, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-tana, int li qed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej l-Spiritu Santu. Il-udisa din nofruha għall-irwieħ tal-familja mifsud. Nitolbu. U Alla, Iben il-waħdini għażel lil Santa Marija Maddalena qabel kulħadd biex ixxandar il-ferħ tal-għid. Għamel bħala inħabbru lil Kristu ħaj u bit-talb tagħha għatila naraw fil-glorja tas-saltna tiegħu. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-Anja tal-Anijiet. Matul il-lejl fuq sotti, jien fittixt lil dak li qalbi tħobb. Fittixtu, ma sibtux. Ħanqum għalhekk u mmur indur mal-belt u fit-triqat u l-pjazzett. Noqgħod infittex il-maħbub ta' qalbi. Fittixtu, ma sibtux. Iltaqgħu miegħi imbagħad in-nies tal-Assa, dawk li mal-belt duru. Rajtuh xejn lill-maħbub ta' qalbi, bil-kemm il-ħaq tgħaddejthom li ma sibtx lill-maħbub ta' qalbi. Il-kelma tal-mulej. B'daħajr lill-Alla. Għalik għaċċana ruħi mulej, Alla tiegħi. Għalik għaċċana ruħi mulej, Alla tiegħi. Alla tiegħi int, lilek ħerqan infittex, ruħi bilaċċ għalik. Għalik imxenna jiena bħal art nieċfa maħruqa bla ilma. Għalik għaċċana ruħi mulej, Alla tiegħi. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek. Għax it-tiba tiegħek aħjar mill-ħajja, xuftejja ixandru it-tifħir tiegħek. Għalik għaċċana ruħi mulej, Alla tiegħi. Għalhekk imbirkek tul ħajti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek. Bħal bikel mill-aħjar li semmen nimtela u jannilek fommi b'xuftejn fer-rieħa. Għalik għaċċana ruħi mulej, Alla tiegħi, għax int kont għajnuna għalija
Għad-delta ġwenħajk nanni bil-ferħ. Mijak tinaqat ruħi, int tweżinni bil-leminija tijek. Għalik għaċana ruħi mulej Alla tijaj. Nqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejdilna, Marija, ħabrinna, fitri il-min rajt. Jirrajt qabar Kristu li xoxta fis-sebħ tal-qawmien. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa filgħodu, kmieni kif kien għadu dlam, u Marjam ta' Magdala ġiet ħdejn il-qabar u rat il-blatem mneħħija mill-qabar. Marjam baqgħet il-bot mill-qabar, tikbi, u kif kienet qiegħda tibki baxxret lejn il-qabar u rat żewġ anġeli b'sil abjad bil-qiegħda wieħed in-naħa tar-ras u l-ieħor in-naħa tar-riġlejn fejn qabel kien hemm il-ġisem ta' Ġesu. Huma qalula, Mara, għalfejn qiegħda tikbi? Iwieġbet, għax ħadu lil Sidi u ma nafx fejn qegħduh. Kif qalet hekk, daret lura u rat lil Ġesu wieqef, iżda ma ntebħitx li kien Ġesu. U Ġesu għalilha, Mara, għalfejn qiegħda tikbi? Lil min qiegħda tfittex? Hi ħasbet li kien il-ġennien u qaltlu, Sidi, jekk neħħejtu int minn hawn, għidli fejn qedtu u jien inġibu lura. Ġesu weġiba, Marjam, u daret u għaltlu, Rabbuni, jiġifieri Mallem. Ġesu għalilha, ħallini għax għadni ma tlajtx għand missieri, imma mur għand ħuti wejdilhom li ser nitla għand il-missier u missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. Marjam minn Magdala marret għand id-disċipli tagħthom l-aħbar. Rajt il-mulej u tan il-bxara. Il-kelma tal-mulej. L-istorja u l-esperjenza ta' Marja ta' Magdala dolodu għandha tina sens ferriħi tama kbira illi aħna nsara. Għaliex? Għaliex min isib u jiltaqa' ma' Kristu jagħmel minn kollox biex ma jitilfux. U Marija ta' Magdala kif sabet lil Kristu jgħidilna ġenb ieħor il-Vanġelu li il-mulej Ġesu keċċa 7 xaten minn għandha. U Marija ta' Magdala li ltaqat ma' Kristu li ħafrilha d-nubet kollha ma setax ma titilfu u għamlet dejjem minn kollox biex tibqa' miegħu. U ġara li l-għada tas-sibt marret biex tidlek il-ġisem ta' Ġesu bil-fiħa tal-ħajja ta' dejjem. Imma ġara li ma sibetux u bdet tfittxu u tikbi għax tilfet lill-Mgħallem tagħha. U anke li kieku kien mejjed kien tgħid taf fejn hu u taf fejn qiegħed. Mela x'imma ma ratux bdet tfittxu. Saqsiet il-ġennien u saqsiet ukoll il-Ġesu imma ma rfatux. Għaliex? Għax sejħilha Mara. Meta mbagħad sejħilha Marjam bisimha mal-ewwel intrebħet li kien Kristu xoxt. U allura kienet l-ewwel persuna aktarx l-ewwel għax hemm min jgħid
forsi Marija Ġesu ratu, imma dik m'għandniex ċertezza. Il-fattu dan li marra medimba maħfura kellet tkun l-ewwel persuna li tara li Kristu xox u li tħabbru għax marret tgħid lid-disċipli li jrat li Kristu għamil l-wiet. Min din l-istorja ta' Marija ta' Magdala, x'talim nistgħu nieħdu? Illi jekk nesperjenzjaw li Alla jaħfrinna in-nuqqasijiet kollha u nemmnu verament, inkunu sibna lil Ġesu għal dejjem. U la darba inkunu ċerti li qegħdin ma' Ġesu, nagħmlu minn kollox biex ma nerġgħux nitilfuh. U jekk f'każ li nitilfuh, għandna bżonn nfittxuh u nfittxuh dejjem. U min ifittex il-Ġesu isibu żgur. Din hija s-sabiħa illi Ġesu ma jabbandonaniex meta nidimbu, meta nwarbu ħal-ġemp, meta nagħmlu ddub, meta ma nagħtux każ tal-kelma tiegħu. Alla dejjem huwa preżenti qudiemna. Basta dik id-daqsxejn ta' fidi, daqsxejn ta' fiduċja, daqsxejn ta' tfittxija tiegħu u nsibuh. Jien naħseb anke dolodu li din hawnhekk f'dan is-santwarju għax qegħdin infittxu lill-mulej naħseb ferħ żgur, serenità ovvja. U għalhekk min ifittex il-Ġesu jgħix maqut miegħu. U din it-talima ta' Marija u ta' Magdala għandha tallimna li nagħmlu minn kollox biex ma nitilfux il-mulej u jekk f'każ nitilfu nerġgħu nfittxuh u kapaċi li nsibuh. Għaliex Alla qatt ma jista' jabbandunana lilna li narfu il-qawmien tiegħu u narfu il-qawwa tiegħu. Ikun ifaħħar Ġesu Kristu. Fajnejn Alla kull ħajja hija għażiża għaliex ġiet mifdija bid-dam ta' ibnu. Xhieda tal-qawmien ta' Kristu mill-wiet nitolbuh u ngħidulu: birek il-poplu tiegħek mulej, birek il-poplu. Int bat lil Marija Maddalena tħabbar l-apposti l-qawmien ta' ibnek mill-wiet. Tħalli qatt il-Knisja tiġi nieqsa mis-sensibilità u l-fidi ta' nisa ġenerusi nitolbu. Int qiegħed fil-qalb ta' kull bniedem nostalġija għalik. Qawwi dak kollha li jfittxu b'qalb sinċira nitolbu birek. Bil-qawmien ta' Kristu mill-wiet, int biddilt in-niket tad-disċipli fil-ferħ. Kull ma minnu fostna jinsab imdejja, ejjew inqedu nitbedu mid-batija u nfittxuh bil-qalb nitolbu. Ma sbeħ il-jum int tiġġedded id-dinja. Għati lilna li naraw l-xemx tila sinjal ta' Kristu li jdawwal l-ġlus kollha nitolbu. Għati mulej il-kuraġġ il-morda tagħna biex ifittxuk dejjem, speċjalment meta jħossuhom waħidhom u bqalb maqtuwa biex fik isibu is-seħħ tal-qawmien nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Preghiamo fratelli e sorelle perché nella nostra vita possiamo cercare sempre il Cristo risorto, perché è Lui la luce per i nostri passi sulla strada della salvezza. Preghiamo, nitolbu. Res ukoll it-tal personali tagħna. U Alla, int oġbok tferraħ lid-dinja bil-qawmien ta' ibnek mill-wiet. Għatililna li bħal Marija Maddalena nagħtu xhieda tiegħu quddiem kulħadd. Nitolbu dan bl-istess Kristu Sidna.
Imbierek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-tjubita jtajtna dan il-ħobs li għedin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni jtralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit li jiddu sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jisieħ magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħoljen kollu għax fit-tjubita jtajdna dan l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dili u xogħol il-bniedem li minnu jisralina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-għamulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek fil-festa ta' Santa Marija Maddalena bħalma ibnek il-waħdini fit-tjieba tiegħu oġbu jilqa' x-xhieda tal-imħabba kbira tagħha u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfu qlubna l-fuq, niżukha l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew Missier Qaddis seta' bla tarf fil-ħina tiegħek mhix inqas mill-qawwa tajba u tal-ġid għas-salvazzjoni tagħna li f'kollox inxandru bi Kristu Sidna. Huwa wera min kien lil Marija Maddalena meta darilha fil-ġnien, lila li ħabbitu meta kien ħaj, ratu jmut fuq is-salib u fittitu meta kien fil-qabar. Lila l-ewwel waħda li adoratu meta għam mill-jumwiet, ollija bil-ġieħ tal-qadi tal-apostolat li qudiem l-apostli sabiex l-aħbar it-tajba tal-ħajja ġdida tasal satru fl-art kollha. Għalhekk aħna wkoll mulej mal-anġu l-qaddisin lilek nistqarru u f'verbir intennulek. Qaddis, Qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, smawet u l-art umlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smawet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smawet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati ħal-ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mettijek. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajr għax oġbok tilgħana hawn quddiemek biex ngħaduk. U miċ-ċokontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġiżewwiet li jimna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tal-Anton, mal-Ministru u l-Poplu Qaddis kollu tiegħek.
Ftakar fħutna tal-familja mifsud li joġbok issejħilhom għal għandek minn dinja. Ftakar f'dak kollha li mitu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollu qudiemek fid-dawr tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqadsa u Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, Marija Maddalena u l-qaddisin kollha li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. L-unika darba li Ġesu qal li Allu huwa missierna qal lil Marija Maddalena propju meta ratu il-xoxt u emnet fiha u għalilha irrid imur l-ewwel għand missieri u missierkom. U jekk falla naraw il-missierna dan ifisser li nemmnu fil-qawmen ta' Kristu. U ma nifisserx il-Kristu xoxt isib li mħabba. Għalhekk nitolbu kif għallimna. Missierna li inti f'ismawet jitqaddes ismek, tiġi sarnatek, ikun li trid kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna l-dubietna, bħalma nafru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fid-diġġib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem id-dub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tagħna. Danu Ġesu, danu l-ħaruf tagħna li jneħħi d-nubet ta' dinja. Ħen jinaħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. Cristo,
Grazzi, Signoralla. Gloria al Messia e bene l'Spirito Santo. Nitolbu. Atina mulej li jitqarbina li għamilna dal-ħodu bis-sagramenti mqaddes tal-Evkaristija, tħeġġiġna sal-aħħar b'dik li mħabba li bija Santa Marija Maddalena intrabte sħiħ ma' Kristu li mallem tagħha u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar, ngħidu talba l-Madonna ta' Pino flimkien skont l-intenzjonijiet ta' kull wieħed waħda minna. Naqduhom ma' xulxin bħala assembleja li ġiet nutrita bl-Ewkaristija. ċerti li dak li nitolbu lil Marija taqlaqna u taqlaqna mhix dak li rridu imma dawk li naħtieġu. Fiduċja ngħidu flimkien. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesus. Qaddisa Marija Malla, tobalina metimmin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Madonna